Fl-aħħar sigħat instabu 60 każ ġdid tal-Covid-19 fil-waqt li bejn il-ħadd u tnejn ifiqu mill-virus 41 persuna. Din l-informazzjoni ħarġet mill-Ministeru tas-Saħħa kif issa l-każijiet attivi telgħu għal 614. Aħbar pożittiva hi li fl-aħħar 24 siegħa ħadd ma tilef ħajtu kaġun tal-virus biex il-vittmi tal-Covid-19 f'pajjiżna baqgħu 409. Il-każijiet totali minn Marzu 2020 issa qabżu 30,000 bil-każijiet totali ilaħqu 30,026. Fl-aħħar sigħat saru 1580 swab test u sissa ħadu t-tieni doża tal-vaċċin 84,933 persuna. Issa ninsabu ġimgħa il-bot minn meta suppost għandhom jiftħu l-ħwienet non essenzjali bistennija li ħafna fl-ewwel jum jirrikorru għax-xiri minn dawn il-ħwienet. L-awtoritajiet tas-saħħa ikomplu jtennu li anke jekk persuna tkun tlaqmet biż-żewġ dożi tal-vaċċin, xorta wieħed irid jibqa' jirrispetta l-miżuri restrittivi fosthom bil-ilbies tal-maskra u d-distanza soċjali. Issa kif it-temp qed jibqa' jisħon u l-jum jitwal, ikomplu l-appelli mill-esperti tas-saħħa wkoll biex kulħadd jibqa' attent dan hekk kif fit-tmiem il-ġimgħa diversi reħewla lejn il-bajjiet uħud bl-ewwel għama tas-sena.